Kull persuna għandha storja x'tirrakkonta. Huma fatturi bħal oriġinalità, l-kreattività u l-abiltajiet tekniċi li waslu gruppi ta' żgħażagħ biex jibrillaw fil-Jumpstart Film Festival, pjattaforma li toffri opportunitajiet lill-istudenti li jistudjaw il-medja fis-sekondarja biex jipproduċu film qasir. Kirsten Buġeja u sħabu li attendu l-Iskola ta' Sant'Agustin rebħu żewġ unuri għal aqwa film fil-kategorija tal-produzzjonijiet li mhumiex fittizji u l-aqwa għażla tal-istudenti. Għal li faċċaw bosta sfidi sakemm ħarġu bil-film finali li rebbaħhom l-unuri. Kellna ħafna diffikultajiet dis-sena. L-ewwel ħsibna film tal-biża' ma ġiex aċċettat. U mbagħad kellna bżonn fil-ħin qasir li kellna bżonn niffintaw script ġdida, nsibu locations fejn ħan niffilmjaw. Permezz ta' din l-inizjattiva li daħlet fir-raba sena tagħha żgħażagħ minn Year 9 sa Year 11 kellhom l-opportunità jesprimu ruhom b'mod kreattiv u tekniku billi ħadmu fuq produzzjonijiet oriġinali akkumpanjati minn mentors u filmmakers stabbiliti. L-istudenti li rebħu l-kategorija l-aqwa film Insomnia qalu li esploraw orizzonti ġodda. U deċidejna li nagħmlu psychological thriller u minn hemm twielet Insomnia. Pratikament kellna xhur twal ta' ħidma bla wafqin fejn waqt il-lezzjoni tu anka ġieli fil-breaks konna nintaqgħu biex niddiskutu anka l-script u x'ħaj jiġri fix-xeni fejn il-locations fejn jsiru. Il-festival huwa organizzat mill-Aġenzija Żgħażagħ u l-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ Riċerka u Innovazzjoni. B'timijiet ta' żgħażagħ minn diversi skejli jikkompetu għall-unuri f'diversi kategoriji. Is-Segretarju Parlamentari għar-Riċerka, Żgħażagħ u Innovazzjoni Kita Toparditanti elenka kif dawn l-opportunitajiet mod konkret isaħħu l-prospetti taż-żgħażagħ fid-dinja awdjoviżiva u jħajruhom jiżviluppaw talenti moħbija biex eventwalment uħud minnhom anki jiżviluppaw il-karrieri tagħhom professjonalment fl-industrija tal-films.